L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali appella mis-sentenza fil-konfront ta' żewġ periti mogħtija mill-Qorti tal-Maġistrati dwar il-mewt ta' Miriam Paċi f'Marzu tal-2020. Dak kien svelat mill-ġurnal Times of Malta kif l-appell ġie intavolat fil-qorti nhar il-ġimgħa. Fl-ewwel ta' Lulju li għadda l-periti Roderick Camilleri ta' 37 sena u Anthony Manjon ta' 73 sena instabu ħatja ta' qtil involontarju ta' Miriam Paċi meta f'Marzu tal-2020 ix-xogħlijiet ta' skavar bis-swit residenza tal-familja Paċi fil-Ħamrun wassal għal kollas tar-residenza li ħalla lil-mara ta' 55 sena mejta f'darha stess. Iżda l-qorti preseduta l-Maġistrat Joe Mifsud dakinhar ma tatx pina ta' priġunerija għaliex il-ħatja kellhom kondotta nadifa. Minflok huma ingħataw pina ta' 880 siegħa ta' xogħol fil-komunità u multa ta' 18,000 euro. Sentenza li għaqlet diżappunt fost ħafna, inkluż l-armel tal-vittma Carmel Paċi li kien qal li s-sentenza kienet ħanina wisq fejn in-nuqqas ta' sentenza ta' priġunerija anki jekk sospiża kienet tfisser li l-Kamra tal-Periti ma kienx se tibda proċeduri li waslu għal revoka tal-warrant tal-periti. Intant il-partijiet għadhom ma ġewx notifikati bl-appell u għaldaqstant mhux magħruf fuq liema aggravji l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed jibbaża l-appell tiegħu.